Il-grupp AX kien l-aħħar wieħed minn bosta persuni u kumpaniji li esprimew l-opinjoni tagħhom dwar il-proposta ta' sistema ta' metro kif infassla mill-kumpanija mqabbda mill-Gvern Erb. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern preżenta l-proposta ta' metro sabiex tiskatta diskussjoni nazzjonali dwar dan il-proġett massiġġ. Il-grupp AX permezz taċ-ċermen tiegħu Anġlu Xwiereb tenna sodisfazzjon tiegħu għal din id-diskussjoni li qajjem il-Gvern hekk kif sostna li dan kien ilu jipproponi sistema ta' trasport tal-massa għal aktar minn 30 sena. Fil-fatt huwa tenna li dan huwa proġett importanti ħafna l-ġenerazzjonijiet futuri u li għandu jisir fuq medda ta' snin. Għalhekk Xwiereb sostna l-bżonn ta' diskussjoni matura fuq is-suġġett bejn professjonisti, tekniċi, organizzazzjonijiet rispettati u anke partiti politiċi biex jitfasslu pjanijiet ta' implementazzjoni fl-aħjar interess tal-pajjiż. Fid-dikjarazzjoni tiegħu Xwiereb fisem il-grupp AX rakkomanda wkoll li s-sistema ta' trasport tal-massa tkun waħda ta' monorail u mhux metro skont kif ippropona l-grupp Erb. Fost oħrajn huwa rrakkomanda wkoll li l-istazzjonijiet ikunu fil-periferija tal-irħula madwar Malta. Fil-fatt faħħar dawk l-istazzjonijiet proposti mill-Erb li jinsabu fuq barra tal-irħula hekk kif ma joħolqux konġestjoni fil-qalba tal-irħula.